Inselmulkom u nilqawkom minn triq il-Lews il-Gudja. Proset. U l-lews dan. Efemni, il-Lews isir ħafna affarijiet minnu u da żmien fi żmien l-Easter nagħmlu. Il-lews mor. Imma fi żmien l-Easter. X'namlu? Tal-apposti tagħmilhom il-lewsa fin-nof. Ukoll imma il-figolli. Il-figol, ejja, mill-intrita u daw l-affarijiet. Issa aħna konna tfajna fuq il-Facebook biex tinnominaw il-kemm jista' jkun nies li jagħmlu figolli tajbin. Aħna x'għamilna? Badna 3 trendi ma kien hemm il-fuq minn xi 600 applikazzjoni. L-ewwel 3 li qabdunna t-telefon minn bdejna nċebbu biex nkunu bleża. U wara xulxin. Kif daħlu. U illum ħammu kunu qed immorru niġbru figolla u mbagħad ħanduqhom u nħantuhom premju. Hawnhekk ħaniġbru l-ewwel figolla. Ejja x'għandiġu. Ejja. Bonġu Sandra, kif inti? Alright, mux ħażin, daqsxejn mħabta ma mux ħażin. Inti ġejt innominata bħala waħda li tagħmel il-figolli tajbin. Iva, hekk jgħidu, hekk jgħidu. Għajdinna ftit l-istorja tal-figolli tiegħek. Tal-figolli tiegħi. Figolla insomma. Figolla filek, ma mitlikx isem xejn. Mela, jiena kont nagħmel figolli, mindu kont għadni żgħira. Speċi ta' 7 snin kont immur għand it-tija tiegħi mal-mami maħut insomma u nagħmlu l-figolli. U konna nintaqgħu bil-kuġini, konna nkunu familja kbira. Meta bdejt nikber, bdejt nagħmel il-figolli jiena. Issa, meta kelli tfal, sintendi, rid nagħmilhom dik naqa' tradizzjoni li l-figolli hija xi ħaġa tal-familja u li dejjem tibqa' tiftakar minn sena l-oħra. U bdejt nagħlem it-tfal tiegħi. Mit-tfal tiegħi ġew it-triq ta' tfal, it-tfal ta' triqaw di li toqgħod ħdejja insomma. Darba minnhom kelli 9. 9 kelli għaw. Mela, ħallikom dik kif saret. Mela la ġejna għamlet tal-arusa tat-tifel. L-intrita għamilha t-tifel ħawada ġifiex, nitfall il-klienti jiena. Għamilthom jiena u żejjinhom it-tifel ieħor. Għannina. Mela issa ħana ħanoħdu għand ix-xef u ħanaraw fif x'ħad tiġi l-ewwel it-tieni hotel. U fil-każ jista' jkun niġu brigal ukoll. U li ma ħatkun. Aw ħankun il. Mela jekk ma tismax baħbar ngħid lift, jekk tarana ġejjin faq urba. Ma tistax tgħid. Ciao Sandra, grazzi. Ciao. Dan, Għajdli. għax ma ninsawix il-competition mmorru ndaħnu. Baqanna 2 oħra. Mela, min irridu nfittxu għaw? Lil Doris. Doris, u number 15 għandiku, 16. Għaw toqgħod Doris hi. Tistgħu tajtula ftit. Doris! Għaw, Doris tal-iljuni. Għaw. ċibinna l-figolla, Dor. Kif int? Tajba, grazzi. Kif blajta li fil-familja tagħmel il-figolli inti? Jini li ta' meta kont għadni żgħira, konna nagħmel il-figolli, konna nagħmluhom dak iż-żmien ġina biss. Konna nagħmel għall-ħuti għal kulħadd. Kullum improvjajt mela. Ovvja, għawżiet affarijiet biex taħdem. Kif tagħmel ejja l-figolli? Nagħmel laġina, nagħmel il-mili, u mbagħad nagħmel il-figolla għaġina, mili, nagħmel tat-tamal ukoll, u għaġina fuq, naqra lob, fiha ħafna lob, ġili nagħmel għan-nies ukoll, ġifieri dejjem mqabbad ix-xogħol. Bħala tiżjien naħseb top, bħala tiżjien. Ija, brava, dak xogħolok ukoll, jew għandek min jgħinek fit-tiżjien. Tifla. Tifla? Tagħmel kejkijiet u hekk, allura. Mela qed rigal biċċa lik u biċċa għat-tifla sewwa. Bixxiera U daw qed nagħlmuhom jew jagħmlu l-figolli? Ejwa, tax dis-sena għadu jżejnu tal-mami tagħhom, n-nepotijiet daw. Allura ħanibdew irrawmuhom ftit u hekk, biex ma tintilifx il-tradizzjoni. Dor, auguri, aħna ħammorru tajjeb għand il-ġurija. Għand il-kok għalli jara sissa bħala dera di. Prezentazzjoni tal-ġen. Ġewwa taqsamlek qalbek qalet. Tlaqna. Issa għanna. Eleonora.
Eleonora. Eleonora, kif inti? Buonġu. Kif kollu sew? Alright, alright. Inti għalulna li master tal-figolli. Ija. Għajdina na, kem tamel figolli kull sena? Ifimni propjament, jina propjament għandi salon, allura ħabba restrizzjonijiet. Batna me figolli, ju. U tħalt fil-kompetizzjoni, inti qiegħda waħda inta zitt ma tnejn oħra biex issa tikkompeti u taraw daqsxejn min ħajkun qed jirbaħ fostkom. Kif tagħmelhom il-figolli inti? X'għandek xi ħaġa speċjali? L-imħabba l-importanti. Dak li tagħmel bil-passjoni, u jekk ikollok il-passjoni dak li tagħmel, nimmaġina li jirnexxi dejjem. Naraw naqra il-figolla. Temmen illi iż-żewġ figolli l-oħra ukoll kienu friefet. Estra! Ġifieri ħanġeldu 3 friefet. Is-sena l-farfet moda. Good luck Thank you. u jalla tirbaħ inti ukollu. Għadin stema kera. Imma ħanoħodlok il-farfet biex jarawulek, tajjeb? No, fija l-lup. Fija lajsing. Ċokolata ukoll. Fisem it-toroq Maltin tajjeb fisem it-triq tagħna li huwa l-programm li aħna nagħmlu online, aħna ġejna hawnhekk bi 3 figolli għand xef nazzjonali. Ramana ukoll, Ej, importanti. Importanti li nkunu armati kif suppost, la darba jitlu fik ċejjen, ġiviri da esigenzi nejdu aħna. Intom ċibtu l-friefet għaw mill-kampanja. Kolla friefet insertaw. Għandek il-responsabilta fuq spallejk biex tajdena li mill-ittieb wahda, da daħlu mijiet, imma zinna 3 aħna l-ewwel 3 li rispondew il-telefon, għazinna li l-om it-trendim u tibda id-duq u t-ġudika naħseb sannu. Ekku, jew ekku, isma x'jagħmel figolla tajba, ma x'irid ikolla l-figolla li biex tkun tajba. Ħanejlek il-fikolla barra ovvjament it-taħlit anki l-ħaġina kif it-tijat tom ovvjament tista' tira xej oxra tal-ċitru mħalta u il-crispiness saħħa ġifieri anki it-taħlita kemm it-tija anki forsi tgħinha xej cornflour jew l-affarijiet biex tibqa' lek anki pjuttost crispy u l-butir li tuża. Mbagħad ovvjament kemm is-sajjara. Jekk ħadd sajjara u ħadd nixxifa, ovvjament għandna l-problemi hemmhekk tajjeb ġifieri kollox jagħmel xejn differenti. Hija tqila fil-verità biex nisma' kombinazzjoni. Mela, tajjeb. Mela, il-riżultat? Titmur tibdelibera u tiġrura. Le, ara. Konvint. Għandi konvinzjoni. Għandi konvinzjoni ta' kwalità. U anke niġġudika anki mill-lid kif inni maħduma. Ġifieri, jekk narhom kollha diġà qed nara ċertu differenzi. Jien ma nafx minn huma, però l-aħjar waħda li qed nara f'diversi kategoriji hija l-figolla li għandi fin-nord. Il-figolla ta' Doris, mela, ta' Doris miż-Żurrieq. Proset Doris. Iva, l-ewwel nies il-konsistenza kif maħduma, il-finishing tagħha. U wkoll anke daħlet dik daqsxejn ta' lews fiha miksija anke bil-marzipan u pulita. Hija figolla li meta tara tgħid hija figolla ta' kwalità. Ekku, ifimni, aħna konna nġudikaw ukoll l-apparenza u mingħajr ma trid, ovvjament dik il-figolla tmur fuqha, għajnek tmur fuqha. Il-figolli huma xi ħaġa tal-ħelu li tmexxi il-fer, ġifieri billi jkun hemm ċertu kuluri bright u hekk. Jgħidu, però mbagħad meta tara il-finezza, ovvjament ma nistax Mela Lesti, grazzi nil tal-paċenzja. Aħna ħammurru niġru nagħtu r-rigal lil-Doris, mhux hekk ukoll, u nieqfu għal-kafe x'imkien x'taħseb. Figolli għandek jew hekk. Grazzi Doris, proset. Hello Doris. Iva. Doris, id-Danu San, kif inti? Tajba. Inti r-rebbieħa tal-aqwa figolla f'Malta. Aħna sadattant ħanġibulek ir-rigal tajjeb
minnant il-Malta Cookie Cutter. Daw għanduk cutters għal-figolli bil-forma ta' pastit, forma tal-rotunda, forma tal-luzzu, forma tal-mara l-ħoxna. Ek. Tajjeb. U s-sena d-dieħla mbagħad għamlilna waħda isbaħ. Mela, eżatt. Issa, ħaġa żgħira qabel tmur. Ħaġa żgħira qabel tmur. Inti il-bqija tal-figolla għandek bżonna? Le, kullu għandu. All right, dik rid nisma'. Thank you. Ciao, happy Easter. Ciao, Dor. Ciao. Ciao. Taqna ħanajdlek issa se nagħmlu bil-bqija tal-figolla. Grazzi Doris, grazzi lil kulħadd. U narawkom il-ġimgħa d-dieħla.